87% tal-investituri jemmnu li Malta hija pajjiż ideali biex tinvesti fih u 58% huma pożittivi li pajjiżna se jibqa' daqstant attrajenti fit-3 snin li ġejjin. 79% tal-investituri li diġà stabbilixxew irwieħhom f'pajjiżna jemmnu illi se jkunu għadhom qed joperaw 10 snin oħra, filwaqt li 53% tal-investituri huma konfidenti li fi żmien sena se jespandu l-operat tagħhom. Dawn huma l-koll figuri pożittivi ferm li joħorġu minn stħarriġ li għamlet il-kumpanija EY din is-sena dwar kemm pajjiżna huwa attrajenti mal-investituri. Din mhix l-ewwel darba li pajjiżna kiseb dawn ir-riżultati, iżda ir-riżultati kienu aħjar mit-3 snin illi għaddew. Ir-rati ta' taxxi offruti lil kumpaniji, l-istabilità soċjali u l-istabilità u trasparenza politika u legali huma t-tliet l-ikbar raġunijiet wara din il-fiduċja kbira f'pajjiżna. Fil-fatt, fil-maġġoranza assoluta tal-investituri, 71% minnhom iħossu li pajjiżna iħabba ta' sew ma' ġurisdizzjonijiet oħra fejn jidħlu t-tibdiliet ta' regolamenti skont iż-żminijiet. Min-naħa l-oħra l-investituri barranin iħossu li pajjiżna għandu problema fejn jidħlu l-innovazzjoni u r-riċerka, it-trasport u l-infrastruttura u l-ammont ta' ħaddiema disponibbli għax-xogħol. Dan tal-aħħar huwa riżultat ta' ftit ħaddiema bla xogħol u nuqqas ta' taħriġ speċjalizzat. Fil-fatt l-istħarriġ juri li 87% tal-kumpaniji jirnexxielhom iżommu l-ħaddiema tagħhom jaħdmu magħhom, iżda huma biss 45% tagħhom milli rnexxielhom isibu impjegati ġodda mħarġa bil-lest. L-istħarriġ juri li l-iktar oqsma li jiġbdu investiment u mistennija jibqgħu l-iktar popolari fil-5 snin li ġejjin baqgħu dawk tradizzjonali, kif istrinna wkoll Ronald Attard, il-Country Managing Partner tal-kumpanija. Dejjem joħroġ il-ħin kollu reputatament illi gaming sejjer għall-aħjar, financial services, nitkellmu wkoll fuq asset management. Kull m'għandu x'jaqsam man-nies li jmexxu l-flus tan-nies oħra. Hemmhekk dawk is-setturi jibqgħu dejjem iktar prominenti. Storikament, u ħarġet ukoll mis-survey dejjem ikun hawn pressure fuq manufacturing. Issa għandna mhux qed ngħidu ġifieri li manufacturing sejjer lura assolutament, imma dak forsi hemm il-perċezzjoni fisem tan-nies illi manufacturing huwa inqas importanti jew inqas attrajenti għal Malta. B'referenza għal manifattura l-Prim Ministru Joseph Muscat f'diskors waqt seminar fejn kienu mnedija dawn il-figuri saħaq li l-Gvern huwa kommess li jsaħħaħ din l-industrija wkoll u li l-ftuħ ta' Crane Currency f'pajjiżna huwa l-ewwel minn sensiela ta' passi. Il-Prim Ministru esprima sodisfazzjoni li s-suċċessi li kiseb pajjiżna qed jinħassu wkoll mill-poplu u l-investituri barranin u tenna li triq il-qudiem hija li pajjiżna jkun ikkunsidrat ħab ta' diversi setturi mill-loġistika għas-saħħa u l-edukazzjoni biex inkomplu nkunu l-aqwa fl-Ewropa.